Kif il-gvern l-erba' ħares qarrija biex jipprova jagħti l-impressjoni li għaddejja diskussjoni kbira qabel il-budget, jidher li issa l-kelma surplus sparixxiet mill-vokabularju ta' Kastilja. Dan kif il-famuż surplus fl-isqarrija tal-gvern dwar il-laqgħa tal-MCSD ma jissemma mkien. Net News jista' jiżvela wkoll li minn Kastilja saret manufra pjanata biex għall-laqgħa tal-MCSD, kontrarjament għal dak li jiġri s-soltu, il-ġurnalisti ma jkunux mistiedna. U ċar li f'din il-laqgħa l-gvern ippreżenta l-punti ewlenin tal-budget 2020, inkluż kemm se tkun iż-żieda għall-għoli tal-ħajja. Fl-isqarrija tiegħu il-gvern imkien ma jagħmel referenza għall-anzjani jew għall-pensjonanti li mhux ilaħqu. Injorata wkoll iż-żieda qawwija fi prezzijiet ta' prodotti bażiċi u anke żieda fil-petrol u d-diesel. F'dan l-ambitu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ilu xhur jinsisti mal-gvern biex jagħti kumpens li jkun xieraq u li tassew il-ġid li tant jiftaħar bih il-Prim Ministru jasal għand kulħadd.